It-tfal fl-iskola primarja ta' Birżebbuġa naqdu flimkien b'messaġġ ta' solidarjetà għal tfal fl-Uganda permezz ta' attività u ġbir ta' fondi. Emma u Miguel li għandhom 9 snin spjegaw il-proċess wara ballun li jagħmlu flimkien ma' sħabhom tal-klassi. Dawn il-blalen huma magħmula minn materjali sempliċi li jkollhom it-tfal fl-Uganda fosthom kalzetti, t-shirts u spag. Il-ballun għamiltu ħabba li it-tfal fl-Uganda m'għandhomx blalen kif nafuhom aħna daw l-expensive, imma jużaw daw il-blalen li huma riċiklabbli. Illum ħanużawhom għat-tournament tal-futbol li ħajjek nuru solidarità u rispett għal dawk it-tfal fl-Uganda. Miguel kien ħerqan li organizza turnament tal-futbol kontra klassijiet oħra bil-blalen li ħejja ma' sħabu. Fuq kollox huwa fisser l-importanza li jagħti sehemu biex jgħin lil tfal oħra bħalu. Missjoni huwa li nejnu tfal oħra fqar f'pajjiżi barranin, belli għamilna dal-ballun norruhom form of respect lil daw tal-Uganda. Aħna nagħtuhom ġieli kalzetti, flokkijiet li ma joġuniex fuq li jċetu u ħwejjeġ oħra, għax dawk ma jkollhomx jilbsu u nagħtuhom naqa' minn tagħna. F'dan il-jum it-tfal tajru minn fuqhom l-uniformi tal-iskola u minflok libsu ħwejjeġ bil-kuluri tal-bandiera tal-Uganda u ta' pajjiżi oħra li jgħinu Missjoni Malta. Jiena libsa l-aħmar għal wieħed mill-kontinenti. L-abjad u l-iswed parti mill-kuluri tal-bandiera tal-Uganda wkoll. U bdejna nagħmlu donazzjonijiet biex fl-Uganda nagħmlu skola ħabba tfal. Għax dawk dejjem irridu jitalmu imma m'għandhomx biżżejjed flus imsieken. Nancy Camilleri, koordinatriċi li tuħossib is-sezzjoni tal-Holy Childhood fih dan Missjoni Malta, spjegat li jitmur fi skejjel differenti u tagħmel attivitajiet u sessjonijiet varji għal tfal tetajiet differenti. Qalet li huwa importanti li tfal jiġu malma dwar realtajiet u kulturi differenti. Jiena nemmen li t-tfal għandhom ikunu jafu ftit background mill-kultura Afrikana u mill-artijiet tal-missjoni biex aħna nkunu nistgħu nifhmu iktar il-kultura tagħhom, nistgħu nifhmu iżjed il-bżonnijiet tagħhom. Is-surmas tal-iskola Jean-Pierre Mikallef qal li ta' kull sena jkunu ħerqana biex Missjoni Malta iżżur l-iskola hekk kif l-iskola tospita tfal minn 40 pajjiż. Qal li bi-sforz kollettiv ta' tfal u l-edukaturi jridu jagħmlu differenza fil-ħajja ta' tfal. Bekk nhar is-Sibt 15 ta' Marzu mill-11 ta' filgħodu sa 11 ta' filgħaxija se ssir maratona għal ġbir ta' fondi fuq l-istazzjonijiet lokali.